it-tema tiegħi hija l-libertà tal-Kristjan. Meta semmi l-libertà ma' min trid jiġihom f'moħħhom pereżempju l-libertà nazzjonali. Meta l-torok pruvaw jieħdu l-pajjiżna, aħna ġbarna fil-fortizzi tagħna u ddefendejna l-pajjiżna u x'vera. Bil-qawwa kollha. U fl-aħħar gwerra wkoll missrijietna kienu lesti li jbatu sabiex ma naqgħux taħt il-ħakma nazzista. Libertà nazzjonali nifhmuha, libertà soċjali bħalma s-Suwed pereżempju fl-Amerika fi-żmien Martin Luther King ġieldu għad-drittijiet tagħhom. Kienu nies ikkalpestati, ma kellhomx l-istess drittijiet ta' ħaddieħor u ġieldu sabiex illum il-ġurnata igawdu l-istess libertajiet, l-istess privileġġi bħal bqija tal-Amerikani. Dik ukoll hija tagħlima li aħna nilqgħu bil-ferħa. Libertà personali wkoll. Ħadd minna ma jew pjaċir meta nirfsu fuq il-kallijiet ta' xulxin jew nippruvaw nieħdu l-libertà jew innaqsu l-libertà ta' xulxin. Jiena rrid inkun liberu u kulħadd japprezza l-libertà personali. Mhux kulħadd jifhem x'inhi l-libertà, x'inhi l-libertà. Dal-ħelsien li aħna tant napprezzaw. Forsi nifhmuha jekk konna xorti ħażina li xi darba nispiċċaw il-ħabs wara il-verek taċ-ċella, nibdew nirrealizzaw li ma tistax tmur fejn trid, ma tistax tagħmel li trid għax hija tant ristrett. Għasfur qed itir flajru ngħidu dak huwa liberu. Kulħadd għandu ċerta libertà, però tkun ħasra jekk aħna nieqfu f'dan it-tip ta' libertajiet huma libertajiet tajbin, tifhmu x'ħażin, huma libertajiet tajbin. Però s-Salvatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu bħal dejjem imur fl-erq tal-problema. Għax aħna għandna ħabta li naraw sa xi berrim neħirna, naraw sal-wiċċ. Alla imur fil-font tal-problema tagħna. U l-Bibja tiddikjara u tgħid li aħna maħniex liberi. Infatti nitwieldu mjassra. Nitwieldu il-sira. Ġesu meta tkellem ma' n-nies fi żmienu, il-Lut kulħadd jafa din li kienu darba il-sira fl-Eġittu vera għal 400 sena. U qalulu dakinhar għarax memorja qasira kellhom, allura qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Kif tajt illi Liben jilliberana? Ġifieri m'għandix kapaċi naffeċċjaw anke fatti li huma ovvji qudiemna. Ma meta l-Bibja tiddikjara li aħna imweldin fil-jasar ta' xiex? Ngħidu aħna. Fil-jasar ta' xiex? U l-problema radikali tagħna, il-problema li tinżel sal-qiegħ net tan-natura tagħna, tiġi ta' dak li għamilna bnedmin, hija li aħna l-sira tad-dnub. Il-sira tad-dnub. U allura Ġesu qal illi l-sir ma jibqax fid-dar għal dejjem. Sidu jisamal bih li jrid ibijaw, joqtlu. L-sir ma jibqax fid-dar għal dejjem, imma Liben jibqa' għal dejjem. Jekk mela Liben jagħmilkom ħelsin, intom tkunu ta' bilħaq ħelsin. Wis aħjar mill-libertà nazzjonali, u ċe aħna bħala nazzjon minn żmien żemżem dejjem servejna lil barrani, vera? Lil Kartaġiniżi, lil Rumani, lil Bizantini, lil Kavallieri, lil Ingliżi, l-Franċiżi, min ma servejniex. Imma wis aħjar mill-libertà nazzjonali, wis aħjar mill-libertà soċjali u personali hija li tkun liberu mid-dnub. Għax dik hija l-ar disfatta li jekk Ġesu qal lin-nies ta' żmienu jekk intom ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom, tmutu ġifieri imjassrin għal dnubietkom u allura ikolkom tieħdu l-konsegwenza
tad-dnub tagħkom illi hija terribbli. Terribbli. Il għaliex prattikament l-infern huwa l-ħabs tal-univers. Illum minnu ma hemmx ħruġ. Mhux sentenza għall-omrok, sentenza għall-eternità. U Ġesu ġie fid-dinja tagħna biex jindirizza propja din il-problema li aħna nfusna ma stajniex. Anzi, minn hekk qas ridna nsolvu, għax ma konniex narfu il-gravità tas-sitwazzjoni. Ma stajniex l-istess bħalma ħabsi wara ċella, ma jistax jiddeċiedi da illi fit-18 ta' Mejju fid-9 filgħodu se jiftaħ il-kanċell li joħroġ il-barra fil-libertà. Huwa ħabsi. Huwa mjassar. Irid ikun hemm xi ħadd li jiftaħlu l-kanċell u joħorġu l-barra. U dan huwa propja kienet il-missjoni li Ġesu ingħata mill-missier sabiex jagħmel għan-nom tagħna. Li jagħtina l-libertà u nibdew insiru umani fil-vera sens tal-kelma. Nies li biex bija Alla rinnovata mġedda fina sabiex inkunu ta' bilħaq ħelsin. Jekk liben mela jagħmilkom ħelsin tkunu verament ħelsin. U l-Kristjan huwa ħieles u Pawlu jikteb litra Galatin sabiex jgħidilna żommu mela sħiħ fil-libertà illi bija Kristu ħelisna. Għal-libertà Kristu liberana. Terġawx tinqabdu taħt il-madmad tal-jasar. Aħna l-liberati biex ngħixu bħala nies liberi. Liberi mill-ħtija tad-dnub. U ċoj id-dnub iġib ħtija, ġifi jagħmlek kolpevoli, jagħmlek f'sitwazzjoni, ġibek f'sitwazzjoni li inti eventwalment, forsi mhux immedjatament, imma eventwalment se tieħu l-kastik dovut lilek. U Ġesu ġie biex jaħlisna mill-ħtija tad-dnub. Bħalma ħeles lil dik il-midimba, il-mara illi meta kienet jiekol ma' xmun fid-dar tiegħu dil-mara daħlet u mara niedma bdiet taħsillu saqajh bid-dmugħ tagħha tixxott tagħhomlu bix-xahar tagħha u xmun il-Fariżew tkaża u Ġesu dar fuq il-mara u għalilha mara dnubietek huma maħfura. Mur fislim. Din hija l-missjoni ta' Ġesu. Li ġie biex jaħlisna mill-ħtija. Dik il-mara bkiet niedma per Ġesu ħelisa. U bl-istess mod, issa b'mod usa, ħafna usa. L-Apostlu Pawlu jgħid illi iva, Kristu ġie sabiex neħħi il-ħtija tad-dnub minn ruħna darba l dejjem. Darba l dejjem. Lilkom li kontu mejtin fid-dnubijietkom u n-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni ta' ġisimkom. Alla ta'kom il-ħajja fl-imkien miegħu, fl-imkien ma' Kristu u ħaffrilkom id-dnubiet kollha. Id-dnubiet ikkanċellati. Il-kont angassat. It-timbrat bħala mħallas. Għaliex għax it-pattija saret. Kristu ħelisna mill-ħtija tad-dnub. Ħassar il-kidba tal-proċetti li kienet kontra tagħna u kontrarja għalina. Id-dnub liġi kienet tixlina għax ksirnija. Kristu liberana. Ħassar il-kidba tal-proċetti bl-ordinanzi kollha. Kemm hija xi ħaġa skabruża meta tkun taf li għandek id-dejn, vera? Tkun taf li għandek id-dejn, għandek tagħti tant eluf ta' euro, u bil-mod il-mod u bil-paċenzja u bil-għaqal tħallsok id-dejn. Kristu ħelisna minn dejn prattikament infinit. Il-fidi kristjana tindirizza il-problema bażika umana. Ma nintilfux fuq is-superfiċjali, ma nintilfux fuq l-irqaqat, ma nintilfux fuq lajta x'qed jingħad fil-Parlament jew fis-soċjetà tagħna. Alla fetħinna jnar biex naraw il-vera problema tagħna bħalma kienet ta' Zakkew. Ġesu se jaħlu inżel għax jeħtieġ li nidħol fid-dar tiegħek illum. Zakkew laqgħu. Zakkew irrealizza
Alla taħt dik l-indiema fil-qalb. Għallu mulla jara. Jekk jiena sraqt il-xi ħadd se nroddu 4 darbiet. U Ġesu dar fuq il-nies li kienu madwaru u qallilhom ara illum daħlet il-salvazzjoni f'din id-dar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Zakkew inħeles mid-dominju tad-dnub. Kien rejb, kien jisfrutta lill-proxmu tiegħu, jisraqhom b'mod lampanti, jinqeda bil-professjoni tiegħu ta' dazzjarju biex jerda u jisraq lin-nies. Kellu l-poter li jagħmel hekk. Ġesu ħelsu mill-ħakma tad-dnub. Kull Kristjan li huwa maħfur ukoll jinħeles mill-ħakma tad-dnub. Kristjan ma jibqax jipprattika ħad-dnub. Wafat Rumani 6:14 għax id-dnub ma jsaltanx aktar fuqkom. Mhux farsi, mhux probabbli. Dan huwa fatt. Ma jsaltanx aktar fuqkom għax intom intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Alla laqana bil-grazzja tiegħu. U allura dik hija l-libertà iva li Kristu qiegħed jagħtina. Libertà allura illi sservi għall-eternità. Għaliex issa l-ostaklu, il-ktajjen li kienu jorbtuna issa huma mkissra. U aħna nistgħu immorru illiberati. Allura Kristu ħelisna wkoll mill-għada b'ġust Alla illi għad jintwera kontra l-ħżiena fl-aħħar jum. Il-Bibja tenfasizza l-ġudizzju finali. Imqar il-kuxjenza tagħna jekk ikollna naħsbu ftit. Nikkonkludu biex ngħidu mingħajr ma nkunu qrajna l-Bibja. Illi bil-fors hemm ġudizzju. Għaliex ma jistax ikun il-ħażin li evidentament ipappija fid-dinja. U jgħaddija tajjeb. U jaffeċ fuq l-irjus qisu mhu xejn. U n-nies twajba huma kkalpestati. U ma jihdux imqar is-sem tagħhom li hu tagħhom. Jekk aħna nemmnu li għandna sens ta' ġustizzja ngħidu li din l-avarija, differenza li life is not fair. Kif qegħdin narawha u allura bil-fors. Irid ikun hemm dak li bl-Ingliż insejħulu the day of reckoning. The day of reckoning. Jum il-ġudizzju. Fejn Alla jrott il-kull wieħed skont emilu. Ġesu bil-fidwa tiegħu, meta ngħidu fidwa ġifieri xtrana lil nnifsu liberana sabiex inkunu tiegħu. Issa ħelisna mill-għada b'ġust, mill-għada b'rett Alla illi għad jintwera kontra l-ħżiena. Pawlu ifakkar lit-Tessalonkin u jfakkar lilna wkoll. Jgħidilna illi intom dortu lejn Alla mill-idoli sabiex taqdu l-Alla ħaj u veru. Biex tistennew mis-sema l-ibnu. Din għat-tama ġdida tagħna. Vera? Nistennew mis-sema l-ibnu li huwa qajmu minn belli Ġesu illi jeħlisna mill-għada li ġej. Għal darbohra, il-libertà li ġabilna Kristu, tajjeb, isservi għall-eternità. Mhix libertà li nistgħu nerġgħu nitilfuha. Bħalma nazzjon jista' jkun liberu, tajjeb, u għandu rajħ fidejh, u għandu gvern tiegħu, ikun ħeles minn xi ħakma barranija, jagħmel 50 sena liberu u jerġgħu jattakkaw, jerġgħu jeħduh taħt idejh. Tista' tiġri u ġrat kemm il-darba. Il-libertà li jagħtina Kristu isservi għall-eternità. Tant u hekk illi Ġesu jgħid tassew ngħidilkom. Jekk wieħed jisma' kelmti u jemmen f'dak li bagħatni ma jiġix għal kundanna. Ma jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Il-Kristjan fil-waqt li jaf illi għad irid jagħti konti jew innifsu tal-emejjel tiegħu quddiem it-Tribunal ta' Kristu ma jibżax mill-ġudizzju. Għaliex il-kundanna tagħna ħada sidna fuq innifsu. Għaż-żmien u l-eternità. Kristu ħelisna wkoll mill-severità tal-liġi
Il-liġi daw kollha aħna nsejħulhom ministri reliġjużi li jippruvaw jinoġbu ma' Alla, jippruvaw jixtru l-ġenna bl-emejl tagħhom, bit-tjieba tagħhom, bis-sagramenti li pparteċipaw fihom, b'dan l-affarijiet kollha. Qegħdin f'sistema illi qegħdin ipoġġu madmad fuq spallejhom illi ma jifilħux iġorruh. Għaliex? Għax il-liġi tibda minn prinċipju bażiku. Jekk inti tkun imbierek mbija, trid tobdija perfettament bl-ebda falliment minn ġu fommok sakemm ikeffnuk. U b'djenza perfetta, altrimenti il-liġi ma tiswilek xejn. U dawk illi huma taħt il-liġi, l-Apostlu Pietru kien darba taħt il-liġi, però mbagħad qal Kristu liberana minn dik is-severità, minn dik il-illa tal-liġi li tiddomanda l-perfezzjoni minn aħna, meta ma nistgħux nagħtu l-perfezzjoni. Qatt mistax jgħidilna illi infatti qiegħed jonkoraġġixxi lill-aħwa l-oħrajn miġburin miegħu fil-laqgħa. Għaliex mela ġarbu l-Alla billi tqiegħdu fuqhom id-dixxipli madmat li la missirietna u lanqas aħna ma flaħna nġorruh. Tridu terġgħu lill-Kristjani tgħidulhom biex josservaw il-liġi ta' Mosè bħala kundizzjoni għas-salvazzjoni? Hija assurdità. Imma aħna nemmnu li hija bil-grazzja tal-Mulej Ġesu Kristu ninsalvaw bħalhom ukoll. Kristu ħelisna minn dik is-sistema li jiena qed nipprova nosserva l-liġi tagħha biex Alla jaħfirli. Hija sistema totalment żbaljata. Kristu ħelisna wkoll anke mis-saħta tal-liġi miksura. Aħna ksena l-liġi, il-liġi f'maqqa tbierkek, tisħtek. X'inhi saħta? Hija l-oppost ta' barka. Meta Alla jbierkek, id-bissima tiegħu hija fuqek, jirrikonoxxik. Mill-qof fil-favori. Meta Alla jisħet lill-midneb tgħidli diskors jiebes. Ma diskors li tuża l-Bibja, ħanajdu hekk. Diskors li tuża l-Bibja. Galatin 3 vers 10, għax daw kollha huma tal-opri tal-liġi, ġifieri qegħdin aħna bil-Malti ngħidu jaħdmu għas-salvazzjoni tagħhom. Qed jippruvaw jobduh il-Alla biex minn għalihom imbagħad ittajjeb jeleb il-ħażin. Dak li qegħdin f'dik is-sistema huma taħt is-saħta. Għax hu miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa. Miktuba fil-ktib tal-liġi biex ħarisa. Per ikompli jgħid imbagħad Kristu ħelisna mis-saħta tal-liġi. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Din hija l-libertà illi jagħtina Sidna Ġesu Kristu. U allura il-Kristjan li tkun tifhmuha di l-aħwa. Il-Kristjan l-aħwa antinomjan. Il-liġi ma jarmijiex, mhuwiex kontra l-liġi. Il-liġi Alla tajilna bħala gwida għal ħajjitna biex bija nkunu nafu x'inhi r-rieda ta' Alla, tajjeb u aħna bi gratitudni nfittxu li noġbu iva. M'għandix antinomjan ifisser kontra l-liġi. Issa m'għandix liġi ma nix nabbija għax jiena taħt il-grazzja. Le, bi ma tirraġunax hekk. Tajjeb m'aħniex antinomjani lanqas aħna legalisti. Legalist huwa wieħed illi qiegħed jaħseb li biex issalva trid tobdi l-10 kmandamenti. L-10 kmandamenti deċiżivament u tisimgħuha hawnhekk ripetutament illi iva jeħtieġ nobduhom. Mhux biex insalvaw bihom. Nobduhom għax dik hija r-rieda ta' Alla għalina. U aħna bħala nies liberi, iva, Ġesu għallimna l-liġi tiegħu, miġbura f'kelma waħda ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek, tajjeb. Dik hija l-pożizzjoni tal-Kristjan. Min xiex ħalisna Kristu? Il-lista prattikament hija interminabbli. Kristu ħalisna minn din il-sistema ħażina imsejħa id-dinja. Fuq li għadna ngħixu fuq il-wiċċ tad-dinja,
fuq il-pjaneta. Tajjeb, Kristu ħalisna minn dik is-sistema organizzata immexxija mix-xitan illi tagħmel minn kollox biex il-Alla iżommu barra mix-xena sabiex kulħadd jagħmel fattieħ. Sabiex kulħadd jimxi skont il-pjaċir tiegħu. Sabiex kulħadd jgħix ħajtu. Kristu ħalisna minn dik il-sistema. Galatin wieħed infatti Pawlu jiftaħ l-ittra tiegħu billi jgħidilna illi Ġesu sidna tali l-nifsu għal dnubietna biex jeħlisna u biex jilliberana minn id-dinja ħażina tal-lum. Ma jfissirx illi biex ma nibqgħux nitħaltu mas-soċjetà. Infatti Ġesu jridna nitlu fis-soċjetà bħala melħ, bħala dawl, jridna ninfluwenzaw is-soċjetà għat-tajjeb. Imma ma nħalluhiex iddakkarna jew tinfluwenzana bil-ħażen tagħha. Id-dinja għandha l-mentalità tagħha, l-filosofiji tagħha, ir-reliġjonijiet tagħha, aħna liberati minn din id-dinja ħażina u preżenti tal-lum. Kristu wkoll ħelisna minn għadu li għalkemm huwa inviżibbli ma narawx u għadu reali, u għadu kattiv, u għadu illi jagħmel ħafna ħsara illi kien giddieb mill-bidu, Ġesu jgħid. Kien giddieb mill-bidu. Ix-xitan. Satana. L-ljun li gargar ifittex min jiddevora. Li huwa dak id-dragun aħmar kbir. Li werwer. U għadu reali, u avversarju Ġesu elbu. Ġesu elbu. Ix-xitan bħal kelb marbut biċ-ċinga jista' jinbaħ ma jistax jiddibni. Għaliex Kristu eleb lix-xitan. U dana urrieħ fil-iskonġrimenti tagħhom meta kien ikeċċi d-demonji min-nies, dik il-mara li kienet fis-sinagoga nhar ta' Sibt. Dara mill-wiganċ għal 18 sena Ġesu qal Satana żamma marbuta għal 18 sena. Ma kienx mestnin fejn jaqa' imqar nhar ta' Sibt. Ġesu urina b'dawk il-mirakli taħnina tiegħu li hu aqwa mill-aqwa għadu tagħna u l-liberana minnu. Pawlu meta kien mibgħut biex ixandar l-Evanġelju, Ġesu qallu li qed nibgħatek biex tiftilhom għajnejhom u tdawwarhom mid-dlama dawl mill-ħakma ta' Satana għal Alla. Il-mitlufa ma jafux bażikament li huma taħt il-ħakma ta' Satana. Satana huwa malizzjuż. Ma jqgħodx juri l-preżenza tiegħu. Ma jqgħodx jagħmel ovvja. Basta il-bniedem huwa miżmum taħt it-tirannija tiegħu. Ma appuntu bix-xandir tal-Evanġelju. Il-bniedem huwa liberat minn taħt il-ħakma ta' Satana għal Alla biex ikollhom il-maħfra ta' dnubiet u wirt fost dawk li huma imqazzin biha. Din il-libertà mill-ħakma ta' Satana. Nistgħu nsemmu il-każ ta' dak l-indemonjat li kien jgħix fl-oqbra jqatta' lilu nnifsu bil-ġebel, ħadd ma seta' jrażnu kien jorbtuh bil-ktajjen, qattaħħom il-ktajjen. Ġesu wasal f'Gadara u ħelsu. In-nies ma apprezzawx l-emil taħnina. Ma li ltaqgħu miegħu qalulu biex warrab mir-reġjun tagħhom. Mur, itlaq, m'għandniex bżonnok. Li mitluf ma jarafx x'inja ta' bilħaq il-libertà li jagħtina Kristu. Pawlu jispjega ħielna b'mod naħseb jiena mill-isbaħ. Fil-Kolossin 1 vers 13 jgħidilna li Ġesu liberana mill-ħakma tad-dlam. U l-ħakma tad-dlam tidher aktar fost dawk in-nies li jiftaħru kemm huma mdawlin, kemm huma bravi, kemm huma edukati, kemm huma ċivili. Li jaħsbu li m'għandhom bżonn ebda salvatur. Għaliex? They are well made.
Ġesu ħalisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna anzi Alla ħalisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Li fih għandna l-fidwa b'demmu il-maħfra tad-dubiet. Kull darba tissema din il-fidwa għax fidwa meta nitkellmu dwar libertà hija ħelsien mill-jasar sabiex inti tkun liberu. Sabiex inti tkun liberu mhux biex tagħmel dak li jfettillek. Qabel konna nservu lil Satana, issa għandna sit ġdid x'inservu. Tantu hekk l-Apostolu Pawlu b'mod vera impressjonanti. Tafu li fil-żmien l-Imperu Ruman meta kiteb it-Testament il-ġdid, bażikament in-nies kienu maqsumin fi tnejn. Jew Eleutheros, ħieles, jew Doulos, il-sir. Jew wieħed jew l-ieħor. Pawla qal dawk li huma liberati, ġifieri ċivilment huma free, dawk huma liberati huma l-sira ta' Kristu. U dawk li huma l-sira soċjalment huma l-liberati ta' Kristu. Ġifieri inċint soċjalment ma tantx tagħmel differenza. Ma tagħmilx differenza intix mara jew raġel, intix Amerikan jew Afrikan, ma tagħmilx differenza. Li tagħmel differenza hija intix mifdi minn Ġesu Kristu. Mifdi għalih biex kun tiegħu. Mhux aktar ta' Satana, mhux aktar leali lejn reliġjonijiet folot u superstizzjonijiet li konna twelidna u trabbejna fihom vera. U kienu koroħ xi ħaġa. U kienu koroħ. U ma nara ebda ġmiel fit-tiżjien tal-festi li jsiru bħala parti mill-kultura tagħna. Dik l-idolatrija, dik l-ignoranza. Meta biba tgħid ħobb il-Alla tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha għax fejn tagħti d-devozzjoni tiegħek. U t-talb tiegħek qed tindirizzah quddiem statu tal-karta pesta. Kristu ħalisna mir-reliġjon falsa. Minn dak l-ingann ta' idolatrija. Kristu ħalisna wkoll mid-deni ta' kull afflizzjoni. Il-ħajja umana ta' kulħadd. Int min int, Kristjan jew m'intix. Tgawdi affarijiet sbieħ u jiġu wkoll affarijiet koroħ. Vera u le? Kulħadd. Kulħadd. Hija imħalta. Morr u ħelu, sabiħ u ikraħ. Kulħadd. Dik fil-providenza tagħha. Alla tina dak li huwa tajjeb, ġob għaraf ukoll illi m'għandniex nirċievu wkoll id-deni minn Alla. Għallila l-martu biex iċanfara. U allura ġob jgħidilna li f'da kollu ma dinibx. Għaliex eri ġejt minn ġuf ommi, eri se nerġa' mmur mulej tani, mulej ħadli. Ikun imbierek dejjem semmu. Ġob għaraf illi lid providenzjali talla kapaċitati. Kapaċi wkoll toħodlok. Meta anke Kristjan jimrat anke b'marda terminali dik hija fil-providenza tagħna, m'għandniex għalfejn nirribella, m'għandniex għalfejn ninkwetaw. Ġesu wedna hawn mill-mewt fl-aħħar jum dik hija t-tama tagħna. Din hija t-tip ta' ħajja li Alla poġġiena fiha. Però d-differenza hija din. Qalu li Alla, il-liberati minn Ġesu Kristu. Kristu ħalisna mid-deni, mill-ħsara tal-afflizzjoni. Il-disċipli li kienu miegħu fuq id-dajsa u nqalat dik it-tempesta l-arrida f'daqqa waħda. Rrid jiblaħħom il-baħar, l-irwiefen. Ġesu rieqed wara ġurnata xogħol pritkar, rieqed fuq l-imħadda. Għajmuh id-disprati ma'allem ma jimpurtakx minna ħanerqu. Ġifieri afflizzjoni estrema. U qed tinsina. Ġesu ħallihom jgħaddu minn dik it-tempesta. Ikkalma l-baħar. L-irjieħ waqfu. U x'ġara? Tgħallmu xi ħaġa li qabel ma kienx jafuha.
Min menaw dan biex anke l-irjieħ u l-imwieġ jobduh. Ġifieri anke d-deni li ngħaddu minnu sewek huwa mart, sewek hija sfortuna, ġieli nsejħu nsolhom traċedji, diżappunti m'għaddejx mill-lażam. Jekk ħafna drabi ma nifhmux il-għala, però nistgħu nassiguraw ruħna li għal dawk li jħobbu l-Alla. Alla jagħmel li kollox jaħdem għal ġid tagħhom. Dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu ma nafux kif, ma nafux fatta, ma nifhmux dejjem. Infatti Alla qas biss jgħidilna biex nippruvaw nifhmu li tal-profeta, imma li ċertament nirrikonoxxuha, narfuha fil-ġid u fid-deni. Fil-ġid u fid-deni. Narfu għandna l-istorja ta' Rut u Naomi li tispjega ħafna fuq kif għandna nirċievu l-isfortuni tal-ħajja. Li narfu li minn Rut, minn mara pagana, mhux biss salvat, minn mara armla, mhux biss raġet iż-żewġet imma kellha raġel li jħobba talu liet u t-tifel tat-tifel tagħha kien is-Sultan David. It-tifel tat-tifel tat-tifel tagħha jerġa'. Obed, Jesse, David. Kif kienet toħlom di Rut? Illi mill-art pagana ta' Moab Alla għaddiem dik l-afflizzjoni kollha minn dak il-faqar, minn dak l-estremitajiet li tieħu ħsieb il-mother-in-law tagħha fix-xuħita. Tmur tlaqqa tiżbul mill-għalqa xogħol li tal-foqra. Li finalment Alla kellu f'moħħa dinja l-magħżula tiegħi biex tkun il-bużnanna ta' David li minnu kellu joħroġ il-feddej tagħna. Meta dal-affarijiet tikkonsidrhom vera, nistgħu nsemmu Giuseppe mibjuħ, bejra u mibeda minn kutu, ħlisna minnu. Alla warbu fl-Eġittu sabiex bih isalva lil dawk li baduh. Mur ifhem il-mister tagħna, kemm huma intraċċabbli. Nistgħu nassiguraw ruħna li Rumani 8:28 hija verità pura. Alla jaħdem kollox għal ġid ta' dawk illi jħobbuh. Ħarsu lejha l-ħajja b'mod pożittiv. Alla kien irid naħarsu lejha. Imqar fid-deni tagħha. Alla qiegħed jaħdem l-għan tiegħu biex jumiljana, biex jgħallimna, biex jressaqna lejh, biex nerfgħu ħarsitna lejn realtajiet tas-sema, ma nibqgħux ikkakmati b'dak li nista' mmessu nara biss b'għajnejja. Kristu ħalisna mela mid-deni tal-afflizzjonijiet. Kristu ħalisna wkoll mill-biża' u t-tingiża tal-mewt. Tingiża tal-mewt, n-nies b'mod inġenerali ma jħobbux joqgħdu jsemmu l-mewt. Aħna nsemmuh bħala għadu tagħna huwa għadu melub. Għadu melub. Litra l-Lut tgħidilna illi la darba aħna għandna d-demu l-laħam Ġesu wkoll. Ħademu l-ħam bħalna bniedem reali, bniedem bħalna kollox kif id-dnub. Sabiex jillibera, sabiex jeħles dawk li minħabba l-biża tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. Din hija l-libertà il tara Kristu. Illi wasal biex qal illi jekk xi ħadd jisma' kliemi, ġifieri nisma' u nobduh inwieġbu għalih. Ma jara qatt il-mewt. Ma jara qatt il-mewt. Ma jduq qatt il-mewt. Ngħaddu minnha, però ma tħalli ebda ħsara minnha. Ebda ħsara. Ebda ħsara. Il għaliex il-qabar huwa merbuħ. Il-qabar u dan kien dak il-messaġġ tal-Apostli. Ġesu qam minn bejn l-imwiet, insallabtuh Alla qam minn bejn l-imwiet bħala il-garanzija illi għandna rebħa għaż-żmien u l-eternità. Ġesu ta' prova ta' dan li t-tifla ta' 12 sena rasaq fuqha talita kum. U t-tifla qamet minn mejta. Qamet. Lazzaru l-istess ħaġa, qiegħed fil-qabar, marta għatul beda jrejjaħ.
x'indoħħu l-ġebla, neħħu l-ġebla, niftħu l-qabar. Ġesu dik il-kmand tiegħu, Lazzru oħroġ. Tagħna prova, tagħna evidenza. Ma l-evidenza ovvjament imbagħad inkonfutabbli illi hu qam minn bell-imwiet. U nnifsu. Rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ, għandu s-setija tiegħu, għandi s-seta wkoll nerġa' noħodha. Għax dal-kmandament jiena rċivejt minn għand missieri. U allura Ġesu huwa il-Salvatur ħaj li jeħlisna mill-kull kundanna. Kull kundanna. Kundanna preżenti, kundanna eterna. Rumani 8 vers 1 jgħid għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li ma fi Kristu Ġesu. Ebda kundanna. M'hemm ebda qorti li huwa ogħla mill-qorti tal-Imħallef Suprem Alla l-Missier. Illi minnu minn dak il-qorti diġà aħna liberati. Diġà aħna ġustifikati. Diġà mibgħutin bħala nies ħielsa. L-Apostlu Pawlu fl-ittra lil Tessalonikin jgħid illi Alla ma għażilniex għall-għadab li semmejna aktar kmieni dik il-korla tal-Alla f'jum il-ġudizzju. Meta n-nies jibdew jgħidu lill-muntanji biex jaqgħu fuqhom jordmuhom, jaħbuhom minn wiċċ dak li qed fuq it-tron u mill-ħaruf. Jum ta' vendetta tal-Alla, jum ta' retribuzzjoni, jum fejn Alla jrott lill-midinbin skont l-emil ħażin tagħhom. Alla ħlisna minn dak Alla ma għażilniex għall-għadab, imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Limita għalina sabiex sew jekk imqajmin, ġifieri fiżikament ħajjin. U sew jekk reqdin, ġifieri fiżikament mejtin, aħna ngħixu flimkien miegħu. Kemm sabiħa din. Mejjed jew ħaj fiżikament, il-Kristjan jgħix ma' Alla. Jgħix ma' Alla. Għalhekk għattilkom Kristu ħlisna mill-reliġjon falsa. Jekk mejtin jew ħajjin ngħixu miegħu. Dan il-misħud purgatorju li n-nies inventaw. Illi itellef it-tama, itellef il-feliċità l-barka, ma jħallihx lil bniedem jaħseb illi kapaċi jkollu libertà sħiħa mill-kundanna, mill-ħtija tad-dnub. U m'hemmx għalfejn tħallas għal dnubietek la darba Kristu diġà ħallas u nnifsu personalment. Reqdin jew mqajmin ngħixu flimkien miegħu. Kristu tagħna l-libertà. Kristu tagħna l-libertà biex nagħmlu dak li joġobna. Dik mhix libertà. Jekk jiena niftaħ pjanu u nibda ndoq in-noti m'għandix idea ta' mużika, nibda ndoq gerfixa sieħa jkun hemm. Kakofanija, qed nagħmel irrid, però m'iniex qed nipproduċi mużika. Il-bnien se raġun, jiena nagħmel irrid ħadd ma jindaħal, għamel li trid ħawad. Kristu ħalisna biex nobtuh. U dik hija allura l-libertà. Dik hija l-libertà li kull Kristjan messu jitgħallem igawdija. Pawlu jsemmi x'għalqa nistgħu nimirħu fiha. Jgħalqa wiesa, jgħalqa mifruxa, jgħalqa fiha l-mera, l-għalqa li fiha ssib l-imħabba, l-ferħ, slim, l-lewwa, l-mansitudni, l-umiltà, ir-rażna fuq innifsek. Kontra dan m'hemmx liġi, Alla mhux qed jgħidlek għamel ftejtu daqshekk. Għamel li trid. Għamel fl-għalqa tiegħek, għamel li trid. Qed intik il-libertà kollha biex gawd ħajtek. Dik hija l-libertà tagħna Kristu. Li aħna marbutin miegħu niskopru kemm aħna ta' bilħaq ħielsa. Mara miż-żewġa tgħix libera meta hi lejali lejn żewġa. Meta ma tkunx tkun saret qaħba. Tagħti wiċċ ħadd ieħor. Pawlu jgħidilna li jiena nejra li jkun bejra tagħna. Għax arrastkom ma' arus wieħed sabiex id-devozzjoni tagħkom u l-lealtà tagħkom tkun biss lejn Kristu. Għaliex? Għax hu l-liberatur tagħna, hu l-ħellis tagħna.
Mhux biex nagħmlu li rridu, imma biex nkunu l-sira tiegħu. U ċoħe, l-aktar nies liberi taħt il-kappa tax-xemx. Meta aħna l-sira ta' Kristu. Dik hija l-ogħla libertà u l-ogħla libertà. L-ogħla libertà. Bħalma Zakkarija faħħar lil Alla. Appena reġa' taħ il-fakultà li jitkellem kien ilu mutu għal xhur u Alla reġa' ħallu l-sienu u Zakkarija jgħid li Alla jatina li meħlusin minn jitledewa tagħna naqduh bla bisa fil-qdusija u l-ġustizzja qudiemu il-jiem kollha ta' ħajjitna. Dik hija l-libertà li tagħna Kristu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now